Il-Kunsill Lokali Pawla fl-okkazzjoni ta' ċelebrazzjonijiet marbuta ma' Jum Paola inawgura bandli ġdid fi Gnien Pawlu Boffa. Dan il-bandli ġdid fil-lokalità ta' Pawla se jinkludi 12 bandla moderna u li huma adattati għal tfal ta' bejn 3 snin u 12 sena. Inkluż hemm ukoll bandla speċjali adattata għal tfal b'diżabilità u li jużaw is-siġġu tar-roti. Is-Sindku tal-lokal Gnien qal il-Kunsill investa f'dan il-bandla li jemmen fil-ġenerazzjonijiet il-ġodda fil-lokalità. Gnien qal il-Kunsill waqt li jassigura li dan il-bandli jservi ta' sfok u rekreazzjoni għat-tfal ikun ukoll mammar bis-sigurtà neċessarja. Dan il-bandli se jservi wkoll biex ikompli jsabbaħ l-ambjent tal-lokal u kien għalhekk li sar xogħol estensiv anke fil-ġonna u fl-aċċessibilità ġenerali ta' Gnien Pawlu Boffa. Matul is-serata kienu preżentati numru ta' rikonoxximenti inkluż dak ta' Gieh Paola li ngħata lill-Alfred l-Galja u anke rikonoxximent sportiv lil plejers tal-Hibernians li 50 sena ilu rebħu l-ewwel kampjonat. Is-serata ta' Jum Paola se tixxandar f'edizzjoni speċjali tal-programm Konfini ippreżentat minn Baldacchino li bħalissa qed isir mill-pjazzezz f'numru ta' lokalitajiet differenti.